Il-rebbiħ u rebbiħ li ovvjament iġġor it-titlu bħala rebbiħ Sajf ma' Gaffiero. U minn ġurija posta tażel wieħed u waħda hija It's My Life Federica Falzon! Federica Falzon! Proset, nawgurawlek ħafna aħna u inti issa hawnhekk għandek tifkira żgħira wkoll. Għandek ukoll il-vjaġġ, għandek ukoll anke opportunitajiet oħra tisma' minn għandna f'dan il-ġimgħat u x-xhuri ġejjin. Sinjuri applaws mela l-Federica, r-rebbieħa ta' dan il-programm u intkom ħadkantaw flimkien. So here